From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-mulej magħkom. Illum xtaqt li l-qudiesa li se niċċelebraw flimkien noffrija għal dawk kollha li qed isibu diffikultà biex jarfu l-imħabba ta' Alla għalihom. Fiċ-ċirkustanzi, fl-esperjenzi tal-ħajja, speċjalment dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli f'ħajjithom. U xtaqt ukoll magħhom ninkludi l dawk il-persuni li qed isibu diffikultà anki biex iħobbu l-proxmu tagħhom, speċjalment dawk li forsi ma tantx għamlulhom ġid, dawk li weġġawhom. Qed isibu diffikultà biex iħobbu l-proxmu tagħhom f'diversi ċirkostanzi diffiċli. Ejjew għalhekk nitolbu għal dawn in-nies biex jarfu l-imħabba ta' Alla li jittina l-kuraġġ biex inħobbu lill-proxmu tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, permezz ta' ibnek inti urejt lil ġnus kollha d-dawl tiegħek ta' dejjem. Għamel li aħna l-poplu tiegħek narfu s-sebħ kollu tal-feddej tagħna u narfuh dejjem iżjed. Sa ma narawh fid-dawl ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, aħna nħobbu lil Alla għax hu ħabna l-ewwel. Jekk xi ħadd jgħid jien inħobb il-Alla u jobgħod lil ħuħ, dan ikun giddieb. Għax min ma jħobbx lil ħuħ li jara, kif jista' jħobb lil Alla li hu qatt ma ra? Dan hu l-kmandament li tagħna hu li min iħobb lil Alla iħobb ukoll lil ħuħ. Kull min jemmen li Ġesu u l-Messija u mwieled minn Alla u kull min iħobb lil Missier iħobb lil min twieled minnu. Minn dan nafu li nħobbu lil ulied Alla meta nħobbu l-Alla u nagħmlu l-kmandamenti tiegħu. Għax din hi l-imħabba ta' Alla li nżommu l-kmandamenti tiegħu
u l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal. Kull min hu mwieled minn Alla jeleb lid-dinja. Din hija r-rebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien lilek iqimu il-ġnus kollha mulej. Lilek iqimu il-ġnus kollha mulej. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek flimkien lilek iqimu il-ġnus kollha mulej. Jaħlisom mill-qer u mill-moħrija, demmu mażis quddiem għajnejh. Ħajjitolbu għalih dejjem u jberkuh il-jum kollu flimkien lilek iqimu il-ġnus kollha mulej. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem. Idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jitbirku il-ġnus kollha tal-art. Il-poplu kollu isejjaħlu ħieni. Flimkien lilek iqimu il-ġnus kollha mulej. Il-mulej batni nwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u r-rott il-ħelsien lill-maħqurin. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu reġa' mar il-Galilija u l-fama tiegħu xterdet ma' dawk l-inħawi kollha għax hu kien jgħallem fis-sinagogi tagħhom fost it-tifħir ta' kulħadd. U ġie Nażaret fejn kien trabba, daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh f'idejh il-ktieb ta' Eżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani, batni inħabbar il-ħelsien lill-imjassrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja. Irrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar sena ta' grazzja tal-mulej. Imbagħad reġa' għalaq il-ktieb, taħ lura lill-qaddej u qgħad bil-qiegħda. Għajnien kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimlih l-ewwa li kien ħireġ minn fommu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. L-ewwel qari li smajna llum jiftaħ mill-ewwel b'sentenza li tina ħafna fuq xiex nirriflettu u naħsbu. Aħna nħobbu lil Alla għax hu ħabna l-ewwel. Mhux aħna ħabbejnieh l-ewwel, hu ħabna l-ewwel. Meta ma kienx għad jisħoqilna. Ġie fid-dinja biex isalvana. Għamel pjan ieħor biex isalva lill-bnedmin. Jibqa' jiġri warajna meta aħna nitbedu minnu. U allura aħna nħobbu lil Alla għax hu ħabna l-ewwel. Għax l-ewwel induqu l-imħabba tiegħu. Mhux l-imħabba kif toffriha id-dinja, inħobbok sakemm tħobbni, inħobbok daqskemm tħobbni. Dan huwa l-kejl u l-mod kif tirraġuna id-dinja fuq il-kelma mħabba. Imma l-imħabba ta' Alla għall-bniedem hija ħafna aktar għolja minn hekk. Imħabba meta ma jistħoqilniex. Imħabba meta ma rafniex. Imħabba meta warrabnieh. Anki wara li ġie fostna bħala bniedem biex jisalvana, ma ċċettajniex.
U forsi mhux għalhekk dak kollu li qed jiġri fis-soċjetà u fid-dinja madwarna, il-firdiet, il-ġlied, il-vjolenza, it-tifrik fil-familja, dak kollu li naraw madwarna l-gwerer, nuqqas ta' paċi. Għaliex? Għax warrabna l-imħabba ta' Alla. U mingħajr l-imħabba ta' Alla jien u intom ma nkunux kapaċi nħobbu lill-proxmu tagħna, ma nkunux kapaċi nħobbu l-xulxin. U din hija propju il-messaġġ li qed itina l-kelma llum għaliex anke fil-Vanġelu stess Ġesu fis-sinagoga meta jtuh il-ktieb tal-profeta Iżajija isib is-silta illi l-missjoni tiegħu hija biex jagħti l-ħelsien lill-imjasrin, iwassal l-bxarat tajba lill-fqajrin, jagħti d-dawl mill-ġdid lill-omja, il-ħelsien lill-maħqurin u jxandar sena tal-grazzja tal-mulej. U għalhekk kienet l-intenzjoni li llum it-talb tagħna b'mod speċjali qegħdin nitolbu għal dawk illi ma jarfux l-imħabba ta' Alla għalihom. Għal dawk illi mhumiex qegħdin jirrispondu sew għall-imħabba ta' Alla f'ħajjithom għax qed iwarbu lil Alla. Konsegwenza ta' dan għal dawk illi qed isibu diffikultà biex iħobbu anke lill-proxmu għax bil-ħila tal-bniedem, bil-ħila tagħna stess biss maħniex kapaċi le nħobbu lil xulxin kif suppost. Ma nkunux kapaċi nissapportu bil-paċenzja l xulxin u d-differenzi ta' bejnietna, ma nkunux kapaċi li nħobb jien l-ewwel qabel ma nistenna l-imħabba minn għandek, ma nkunux kapaċi li nħobbu bla nistennew xejn lura, imma nħobbok sakemm tħobbni u nħobbok daqskemm tħobbni. Inħobbok bil-ħkejl, skont l-aptit, skont il-konvenjenza u jekk jaqbillix. Ejjew għalhekk nirriflettu fuq dan il-kliem anke li qed jgħallem Ġesu illi hekk mod sabiħ l-Evanġelista San Luqa qed jgħidilna illi kienu jibqgħu għajnihom imsamrin fuq daw meta jisimgħu jitkellem din il-ħlewwa, kliem mimli ħlewwa li kien ħireġ minn fom Ġesu. Kellu bżonn aħna nitkellmu anke naqra bejnietna u nġibu naqra rwieħna ma' xulxin b'din il-ħlewwa. Il-ħlewwa ma jfissirx li inti iċċedi dak li huwa verità. Il-ħlewwa ma jfissirx li inti jekk għandek biċċa raġun ma tiħdux. Imma il-ħlewwa tfisser li jien anke b'mod ta' karità ngħid li għandi ngħid b'mod sew, b'mod xieraq, bi kliem adattat, mhux bir-rabja, mhux blajjat, imma b'imħabba. Ejjew għalhekk nieħdu din l-isfida li aħna msejħin biex ngħixu dawn il-kmandamenti kif smajna l-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu li ngħixu l-kmandament tal-imħabba. L-imħabba tagħna lejn Alla u l-imħabba tagħna lejn il-proxmu. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien inresqu t-talbiet tagħna. Jitolbu għall-isqifijiet, għall-presbiteri, għad-djakni biex jgħixu id-don tal-Ispirtu li issawwab fuqhom bit-tqejjed tal-idejn u bħal Kristu jxandru aħbar ta' ferħ u ta' salvazzjoni lil ħuthom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal popli li għadhom jgħixu taħt dittatura, għal kull minu maħqur u mċaħħad mill-libertà tal-espressjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull minu diskriminat minħabba raġunijiet etniċi, soċjali jew ekonomiċi u jgħix fil-faqar u fl-eżilju biex tintradlu d-dinjità tiegħu b'ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex ma naqgħux fl-ipokresija li ngħidu li nħobbu lilek fil-waqt li nobodu lil ħutna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu b'mod speċjali llum ukoll għal dawk kollha li għaddejjin minn żmien diffiċli li mhumiex qegħdin jarfu l-imħabba ta' Alla f'ħajjithom, forsi warbu lil Alla minn ħajjithom ukoll u qed isibu diffikultà biex iħobbu l-proxmu tagħhom. Mulej Alla tagħna, għatina l-grazzja li nkunu f'qajrin u nilqgħu il-kelma ta' ibnek Ġesu li sseħħ kull meta nagħtu widen bil-fidi għall-leħen tiegħu u li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li inti tajtna, inti tagħtina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu l-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, inti fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Isqfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni kollha u l-familji li għaddejjin minn żmien diffiċli. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu it-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum,
أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر لمن خاطي علينا لا تدخلنيش في التجريب إذ اهلسنا من الدني. اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني، أعطينا في الطيبة والهنينة تياك الباċi في زماننا biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw l-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha is-slim u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna l din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina nitolbuk u Alla li tista' kollox, li ħajjitna titwettaq dejjem iżjed bis-saħħa tal-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr il-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Araw blima Ozza ħabna il-missier. Nistgħu nissejħu u li Talla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma urina li inti omna li kisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqades ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tritin kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna lik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqades ismek, tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa u għall-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tritin kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purkatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa t-talb tagħna. Kristu ilqa it-talb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina.
Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-Deb. Itlob għalina. Arka tar-Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qieħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġin Marija li lek Alla fdallek lill-ibnu fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll. Mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adiodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek.
int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.